Espert imqabbad fl-inkjesta tal-isptarijiet ma rridx iwieġeb fil-qorti meta ġie mistoqsi ripetutament jekk kienx ivverifika tassew l-ħlas ta' 60,000 euro mill-kumpanija Accuter lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien xogħlijiet li fil-fatt twettqu. Meta l-ġimgħa filgħodu komplet tinstema' l-kawża relatata mal-ordnijiet ta' friżar ta' wħud mill-akkużati dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet, l-avukat Vincent Gallia li qed jidher għal Dr. Muscat staqsa l-aktar minn darba lill-espert Irlandiż Vincent Bradley jekk kienx ivverifikax li l-flus li jsemmew mhux leġittimi u tħallsux għal xogħol li effettivament twettaq mill-eks Prim Ministru. L-espert wieħed minn ħafna fl-inkjesta mifnija skandli tal-Maġistrat Gabriella Vella ukoll ma rridx iwieġeb meta l-istess mistoqsija saritlu mill-imħallef Edwina Grima li qudiema qed tinstema' l-kawża. Għal aktar mistoqsijiet l-avukat Gallia Bradley qal li l-opinjoni tiegħu tinstab fl-inkjesta. Minkejja dan l-avukat ġibidlu l-attenzjoni li fil-qorti l-evidenza li tot u mhux l-opinjonijiet. Għaldaqstant staqsa lill-espert Irlandiż fuq liema evidenza baża l-opinjoni tiegħu fl-inkjesta. Minkejja dan Bradley reġa' wieġeb li kollox jinsab fl-inkjesta. Mistoqsijajt jekk fil-konfront ta' Dr. Muscat minn barra 60,000 euro li tħallas minn Accuter ta' xogħol li jagħmel hemm xi flejjes oħrajn involuti. L-espert wieġeb li m'hemmx. Fix-xhieda tiegħu l-espert Irlandiż ikkonferma li l-eks Prim Ministru qatt ma firma kuntratti ta' xogħol ta' 30 miljun euro. Is-somma li fuqha saret it-talba għal freezing order fil-konfront tiegħu fuq il-bażi tal-inkjesta tal-Maġistrat Vella. Bradley qal li jifhem għal xiex l-espert ewlieni Jeremy Harbinson wara li tħallas 11 miljun euro mill-inkjesta kitab lill-qorti li kien hemm bżonn aktar investigazzjonijiet. Hawn l-avukat Gallia staqsih jekk dan ifissirx li l-inkjesta tal-isptarijiet mhix konklusiva bi Bradley ma jgħidx lew qal biss li dak iriduh jarawh l-avukati. L-espert qal li hu qatt ma wasal għal konklużjonijiet dwar kemm allegatament irċivew mill-konċessjoni tal-isptarijiet kull individwu u kumpanija akkużati. Xut ieħor il-ġimgħa kien Irlandiż ieħor Kieran McKelwey li qal li rapport finali tal-inkjesta ma raħx u ma jafx bih. L-espert ukoll qal li hu ma kellux jaqsam mal-akkużi li nħarġu u l-freezing orders. Xet ukoll Martin Neeson, espert ieħor Irlandiż, mix-xhieda tiegħu jirriżulta li waqt li għax-xogħol tiegħu l-qorti ntalbet ħallas 230 euro fis-sija u tħallas nofs dik ir-rata. Neeson ikkonferma wkoll li qatt ma stabbilixxa kemm allegatament ħadu flus l-akkużati mill-konċessjoni. Mistoqsijajt min kien wasal għal tali ammonti, Neeson ukoll ma kienx jaf iwieġeb. Sa dan it-tant fil-bidu tas-seduta l-imħallef Grima qalet li l-qorti għamlet kuntatt mal-espert Alan Heath biex jixed fl-istess seduta, iżda dan talab li jitħallas. U kien infurmat li l-esperti ma jitħallsux biex jiġdu iżda baqa' ma tax tweġiba lura. Kellu jixed ukoll l-espert Callum Coulter iżda meta l-qorti batet tinformah b'email ċivit biss tweġiba li huma tux jaħdem mal-kumpanija. L-imħallef Grima qalet li lanqas indirizzi fiżiċi tal-esperti m'għandha għax kieku x-xogħol kien isir kif suppost.